Hej, illum ħanaqraw l-istorja li jisimha Ben Leroy, miktuba minn Jennifer Peresso. Beppe u Mark huma żewġ taħwa. Il-passatemp favorit tagħhom huwa s-sajt. Sa ftit ta' żmien ilu, it-tfal kienu jmorru jistgħu ma' missierhom. Iżda issa li għalqu 13-il sena, il-papa tagħhom iddeċieda li jħallihom imorru għall-ewwel darba jistgħu bid-dingi waħedhom. Huma kienu eċitati ħafna. Ridu juru lil missierhom li kienu kapaċi jmorru jistgħu waħedhom. Xtaqgħu jaqbdu ħafna ħut. Għalhekk sa mill-ġimgħa fil-għaxija bdew jippreparaw l-alf għall-ħut u l-qasab tas-sajt. Is-sibt ħarġet ġurnata mill-isbaħ. Ma kienx hemm sħaba waħda fis-sema. It-tfal ippakjaw l-affarijiet kollha fuq id-dingi, niżluh fil-baħar u qabdu l-imqadef f'idejhom. X'in kienu ser jitilqu eżatt jisimgħu l-imbieħ ta' kelb. Huma ħarsu lura u raw il-kelb tagħhom Ben li kien mexa warahom it-triq kollha. It-tfal ma rridux jitilfu iktar ħin u għalhekk iddeċidew li jieħdu lil Ben magħhom ukoll. It-tfal bdew jaqtfu l-barra mixtajta sabiex jaslu fil-post fejn dejjem kienu jmorru jistgħu ma' missierhom. Malli waslu, qabdu l-qasba f'idejhom u bdew jistgħu. Huma kienu fis-seba' sema. L-alf li kienu preparaw kien suċċess għaliex tgħidx kemm bdew jaqbdu ħut. Tant kienu qed jieħdu gost li ma ndunawx li bdiet risqa maltembata. Fid-daqqa u l-ħin infetħu l-bibien tas-sema u bdiet nieżla ħalba xita ġmiela. Madwarhom raw bis-sema gris, il-leħ bis-sajjetti. It-tfal twerru, beda x-xoqlara għalihom. It-tnejn infexxew f'bikkja ta' biża'. Iddeċidew li jibdew jaqfu kemm kellhom saħħa lejn ix-xtajta. Iżda bil-fixla li kellhom bdew jaqfu bil-kontra u flok bdew resqin lejn ix-xtajta bdew jitbedu l-barra. X'nindunaw kemm kienu l-bogħod mix-xtajta qatgħu qalbhom, iżda dak il-ħin Ben beda jimbaħ. It-tfal refgħu rashom il fuq u qudiemhom raw qawsalla mill-isbaħ bil-kuluri jleqqu daqs il-kristall. It-tfal waqfu jaqtfu, iżda l-kurrent tal-baħar beda jiġbidhom bil-mod lejn il-qawsalla. Iktar ma bdew jersqu qriba, intebħu li kienu resqin lejn gżira maġika b'bost kollu siġar ikkuluriti. Minn ġol kuluri ħarġet fatatina żgħira u din taret lejhom. Nilqakom fir-renju maġiku ta' Awsinja, qalet din il-fatatina bleħen mill-isbaħ. X'insemgħu dak il-kliem, it-tfal ikkalmaw, iżda f'daqqa waħda nstemet bikkja ġejja minn warajhom. Dak il-felu maġiku, qalet il-fatatina u bdiet ittir fid-direzzjoni minn fejn kien ġej il-bikki. It-tfal telqu jiġru warajha biex jaraw x'kien qed jiġri. Staħbew wara xi siġar u minn hemmhekk setgħu jaraw unikornu maqbut minn grupp ta' kreaturi żgħar u koroħ li f'kemm trott salib sparixxew minn quddiem għajnejhom. Dawk il-ħallelin ta' Awsinja, dawk dejjem jaqilgħu l-inkwied f'din il-gżira maġika. Dejjem jisirqu l-affarijiet u oġġetti prezzjużi u qatt ma jirritornawhom, spjegatilhom il-fatatina. Dak il-ħin jaraw żewġ unikorni maġiċi jibku. Il-felu maġiku li nsteraq ma kien ħadd ħlief binhom. Kif ser inġibuh lura bdew jibku. Ħadd ma jaf fejn il-moħba ta' dawn il-ħallelin. Mark u Beppe ħassew li kellhom jgħinuhom isibu lill-felu tagħhom. Għalhekk wedwhom li kienu se jagħmlu minn kollox biex isalvawh. L-unikorni nħażdu meta raw lil Ben il-kelb għax qatt ma kienu raw annimal bħalu. Iżda Ben mill-ewwel urihom li hu kien ħabib u mhux għadu tagħhom. Allura taħsbu ħajsibuh lill-unikornu żgħir? Ben ħajjejn jew x'se jagħmel? Inkomplu naqraw x'għamel Ben biex sar Leroy.